Nar is-sibt li ġej, il-Maltin se joħorġu jivvutaw mhux biss għax il-Partit Nazzjonalista għadu partit negattiv, iżda li x-Gvern Laburista qed jaħdem peġġa u enerġija biex itejjeb il-ħajja tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Kien propju b'dan il-kliem ta' kuraġġ li d-Deputat Prim Ministru Louis Grech fetaħ id-diskors tiegħu waqt attività politika li saret il-Ħadd bħall-qormi. Grech elenka bosta miżuri li dan il-Gvern diġà wettaq biex illum 33% tal-manifest elettorali jinsab komplut. Partit li fil-Gvern żied it-kabbir ekonomiku, żied l-investiment, żied l-opportunità għan-nisa biċ-childcare, żied l-impiegi, żied l-inċentivi għal min iħaddem, żied l-inċentivi wkoll għal min irid jaħdem, żied l-istipendji. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li dawk preżenti li kien biss ftit il-fuq minn sena ilu l-Partit Laburista ħaf idejh it-tmun ta' dan il-pajjiż. Ma ninsewx minn fejn tlaqna laqas. Għax qisu għaddew xi 20 sena. Ilu biss il-ftit il-fuq minn sena li aħna tlaqna minn pajjiż li kien staġnat, pajjiż li kien inaċċettabbli kif kien qed jimxi, kien ineffiċjenti, kien korrott. Louis Grech saħaq li dan il-Gvern huwa wieħed kredibbli li jwettaq dak li wieħed u għalkemm mhux dejjem ikun perfett, meta wieħed iqis il-miżjien jara li hemm iktar affarijiet tajbin. U hemm il-messaġġ tal-slogan tal-PN li qed jgħidu għal Malta ħjar. U preċiżament għalhekk trid tivvota lill-Partit Laburista, għax il-Partit Laburista fil-Gvern verament iġib lil Malta ħjar. Verament il-Partit Laburista ħajamel dak il-bidliet neċessarji għal-pajjiżna. Verament li ħajamel il-progress neċessarju għas-soċjetà tagħna għalina u għal-ġenerazzjoni futura li konna soċjetà saħħitha, soċjetà aktar ġusta.